B'investiment ta' 65,000 euro mill-Aġenzija Residenza Malta fl-iskola primarja u l-iskola sekondarja tal-Kulleġġ Maria Reġina Fil-Mosta se jsiru xogħlijiet ta' tisbieħ. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet fl-iskola primarja, fejn il-Prinċipal tal-Kulleġġ, Decelis, għalilna li dawn ix-xogħlijiet huma maqsumin fi tnejn, fil-librerija fl-iskola primarja u laboratorju modern fl-iskola sekondarja. Din id-darba qed nitkellmu fuq il-librerija li bħalissa hija kollezzjoni ta' kodba fuq l-ixkafef, mentri aħna nixtiequ nagħmlu post attrajenti fejn l-istudent dejjem lest jidħol b'ċertu ħeġġa. U anke laboratorju tax-xjenza kif jistgħu jsiru ftit aħjar iktar moderni nippruvaw wieħed biex ikollna idea ta' kif jista' jsir iktar l quddiem f'laboratorji oħra wkoll. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Ġestin Karwana saħqet li dawn il-proġetti fl-iskejjel mhux biss itejbu l-infrastruttura imma jixprunaw it-tagħlim fit-tfal. Il-żewġ investimenti li ħabbarna llum fil-librerija u fil-laboratorju huma marbuta wkoll ma' strateġiji, ma' żewġ strateġiji importanti li qegħdin inniedu wkoll anke bħalissa mill-konsultazzjoni għaddejja dwarhom. Allura qed naraw kif il-politika, l-policy qed nabbinawha qed norbtuha ma' proġetti tanġibli. Is-Segretarju Parlamentari għall-Komunitajiet Alex Muscat ħeġġeġ lil kapijiet li għandhom xi idejat li bihom jistgħu itejbu t-tagħlim fl-iskejjel biex jersqu l-quddiem. Minnaħa nattiraw l-investiment u noħolqu l-ġid, minnaħa l-oħra importanti ħafna li dak il-ġid ninvestuh sabiex intejbu l-kwalità tal-ħajja tat-tfal tagħna u anke tal-familji tagħna.